Hemm Miktub, programm ta' tagħlim Bibliku mwassalilkom mill-Komunità Messianic Malta. Il-kellim tal-lum, Mark Nistivala. Insemmilkom nilqakom għal programm ieħor hemm Miktub, programm fejn fih bħalissa qegħdin niddiskutu iż-żewġ xhieda fil-ktieb tar-Rivelazzjoni u nista' ngħidilkom minn issa qatt baqalna ħafna iktar x'ngħidulkom fuqhom dawn iż-żewġ xhieda. Imma biex nibdew il-programm tagħna ħalli ma naħallux ħin naraw x'rajna sissa fit-tliet programmi li għaddew. U sissa rajna li ż-żewġ xhieda huma siġar ta' żebbuġ. Rajna li ż-żewġ siġar ta' żebbuġ huma rappreżentanti huma simbolu ta' żewġ popli, dak li qed ngħidu huma l-poplu il-pagani u l-poplu ieħor li huwa Ġuda. U qed naraw li meta dawn iż-żewġ siġar ta' żebbuġ jilħqu l-milja tagħhom, meta dawn iż-żewġ frija jsiru fera waħda, meta jsiru jemmnu f'Jaxua u allura jimxu wara l-kmandamenti tal-mulej ta' Alla, Alla stess jibgħat l-Ispirtu tiegħu fuqhom, ittihom is-saħħa sabiex ikunu jistgħu jibdew jagħmlu x-xogħol biex bih iġibu n-nies lejn Alla, biex bih jippruvaw idawru kemm jista' jkun nies lejn il-mulej. Naraw li ser ikunu kapaċi jagħmlu dak li tajt il-kelma. Għadna li fil-ktieb tar-Rivelazzjoni iż-żewġ xhieda ser ikunu kapaċi jibdlu l-ilma f'demm, iwaffqu x-xita u anke jġibu kastigi fuq din id-dinja. U allura issa biex inkomplu il-programm tagħna naraw għal min kien dan il-messaġġ. Dan il-messaġġ kien għal xi żewġ persuni biss, jew kif qed ngħidu aħna dawn iż-żewġ siġriet jirrappreżentaw dawn iż-żewġ popli differenti. U r-risposta tagħna nsibuha fil-ktieb ta' Atti kapitlu 1 vers 8 fejn Jaxua il-Messija jgħidilna hekk: imma meta jiġi fuqkom l-Ispirtu Santu, intom tirċievu l-qawwa u tkunu xhieda tiegħi f'Ġerusalemm, fil-Ludija kollha u s-Samarija u sa truf l-ard. U l-mistoqsija hija din, il-min kien qed ikellem hawnhekk Jaxua? Jaxua kien qed ikellem lill-poplu tiegħu. Mela diġà nafu li l-qawwa tal-Ispirtu Santu biex nibdlu d-dinja għal mulej ser tiġi fuq il-poplu tiegħu. U x'ser ikunu kapaċi jagħmlu l-popli tiegħu permezz tal-qawwa tal-Ispirtu Santu, dan diġà għandna idea tiegħu ta' x'jista' jkunu qed jagħmlu meta naqraw il-ktieb tal-Atti u naraw l-Apostli x'kienu jagħmlu mimlija bl-Ispirtu Santu dakinhar ta' Pentekoste wara l-intlob bl-Ispirtu Santu, x'kienu kapaċi jagħmlu l-Apostli. Naraw li kien hemm l-omja li kienu kapaċi jaraw, naraw nies muti illi kienu jitkellmu, torox illi ġew jisimgħu, jaqajmu l-mejtin u jfejqu kull xorta ta' mard. U dan għad irid jerġa' jsir. Għaliex dak li kienu għamlu l-Apostli narawh kien isir ġewwa Iżrael fuq skala żgħira għalkemm kienu ħafna. Imma komparat ma' dak li ħajamlu dawn iż-żewġ siġriet mad-dinja kollha, dak li kien ġara f'Iżrael huwa fuq skala żgħira. Għaliex ħajkunu ħafna iktar il-każi ta' dan il-fejqan daw it-tip ta' mirakli li ħanaraw il-mument li fl-aħħar 7 snin jibda x-xogħol ta' dawn iż-żewġ xhieda, dawn iż-żewġ popli tal-mulej. Interessanti li naqraw ukoll fil-ktieb ta' Rivelazzjoni kapitlu 11 vers 4 ma jissemmewx biss is-siġar, imma jissemmew ukoll żewġ kandelabri. U l-istess bħalma għamel fil-każ tas-siġar, l-anġlu hawnhekk iddeċida li ma jagħtinix tifsira ta' x'inhuma daw il-kandelabri, ma mhix bħalma għamel bil-bima, pereżempju il-bima għalinna li kienet se tkun forza politika, għalinna li kien se jkun mexxej. Imma min naħa l-oħra rigward il-kandelabri l-anġlu ma jsemmi xejn. U allura bħalma minna fil-każ tas-siġar irridu nagħmlu x-xogħol investigattiv tagħna. U s'issa diġà nafu li s-siġar huma iż-żewġ popli, dak ta' Ġuda u dawk li huma ġentili. Allura issa irridu naraw x'inhuma iż-żewġ kandelabri. U biex naraw x'inhuma dawn iż-żewġ kandelabri m'għandniex għalfejn immorru il-bogħod ħafna fil-Bibja
Anzi, jekk nibdew naqraw il-ktieb tar-Rivelazzjoni fil-bidu, naraw li kif fil-bidu tal-viżjoni li kellu Ġwanni ukoll jissemmew il-kandelabri. U anke jagħtina spjegazzjoni ta' x'inhuma dawn il-kandelabri li Ġwanni qed jara. Jekk immorru fl-ewwel kapitlu tal-ktieb tal-Apokalissi jew Rivelazzjoni, jiddependi li ma' verżjoni tal-Bibja għandek, u immorru vers 12 jaqra hekk. U jiena dort, hawnhekk qed jitkellem Ġwanni, naraw Ġwanni jitkellem wara li sema leħen qed jgħid isimgħuh. U jiena dort biex nara min kien qiegħed ikellimni. U kif dort rajt 7 kandelabri tad-deheb. Mela, Ġwanni diġà qed jgħidilna li x'ħin dar biex jisma' min kien qed ikellmu fil-bidu tal-viżjoni tiegħu ra 7 kandelabri. Jekk ninżlu vers 20 fl-istess kapitlu, l-ewwel kapitlu tal-ktieb tal-Apokalissi, naraw li vers 20 jgħidilna hekk: dwar il-misteru moħbi fis-7 kwiekeb li rajt li fidi l-leminija u fis-7 kandelabri tad-deheb, kun naf li s-7 kwiekeb huma 7 anġli tas-7 knejjes u s-7 kandelabri huma s-7 knejjes. Mela, kif qed naraw bħalma qednilkom l-ewwel programm, il-ktieb tar-Rivelazzjoni huwa mimli simboliżmu u fih ħafna simboli, ħafna affarijiet li aħna rridu naraw x'inhuma. U dan il-passaġġ biss, vers 20, jispjegalna l-inqas li l-istilel fil-kelma jirreferu għall-anġli u għall-kandelabri għall-knejjes. Diġà nafu aħna li anke Satana meta kien għadu jgħix fis-sema mal-mulej kien il-kewba ta' filgħodu, pereżempju, l-istilla ta' filgħodu. L-istilel fil-Bibja jirreferu għall-anġli u dan joħroġ anke minn dana il-vers 20 illi l-anġlu stess qed jgħid anzi Jaxua stess qed jgħid lil Ġwanni illi dawk is-7 kwiekeb huma s-7 anġli tas-7 knejjes. U l-istess imbagħad jgħidlu għall-kandelabri illi l-kandelabri huma s-7 knejjes. Allura mistoqsija oħra li rridu nsaqsu fl-istudju tagħna. Meta qed nitkellmu fuq knisja, x'inhi knisja? Hija persuna waħda? Żgur li le, għallaqqas jiena dejjem tallimt li persuna waħida magħluqa d-dar ma tistax tkun knisja għaliex hija waħida. Knisja hija meta nirreferu l-knisja qed niftehmu għal xi entità waħdiena, xi entità partikolari, xi knisja partikolari, le. Meta nirreferu għall-Knisja qegħdin nirreferu għal ġisem, grupp ta' kredenti, ħafna nies u popli illi flimkien kollettivament jagħmlu l-ġisem ta' Jaxua il-Messija. Meta f'Revelazzjoni 11 vers 4 jirreferi għaż-żewġ kandelabri, qiegħed jirreferi għaż-żewġ knejjes differenti ta' kredenti. Da diġà naraw kif iż-żewġ spiriti allura huma żewġ popli, iż-żewġ siġriet aħna diġà għedna li ż-żewġ siġriet huma żewġ popli u l-kandelabri huma żewġ knejjes. Allura qed naraw li kemm il-kandelabri u kemm iż-żewġ siġriet li ra Ġwanni jirreferu għall-istess ħaġa. Żewġ siġriet huma iż-żewġ popli tal-mulej, iż-żewġ popli ta' Alla, il-poplu ta' Ġuda u l-Ġentili, u l-istess huma l-kandelabri, iż-żewġ knejjes tiegħu, il-ġisem komplut tal-kredent, il-ġisem ta' Kristu, dak li jissombolizzaw kemm is-siġar u kemm il-kandelabri. Meta nkunu kapaċi nifhmu li aħna bħala kredenti aħna parti minn dik il-kandelabra quddiem Alla, allura nkunu nistgħu nifhmu x'kien qed jgħid Jaxua fi kliemu meta pereżempju f'Mattew 5 vers 16 Jaxua jgħidilna hekk: hekk għandu jiddi id-dawl tagħkom. Jiġifieri qed naraw il Jaxua jirreferi għalina l-kredenti bħala dawl.
dawl li ħireġ minn fejn mill-kandelabra. Għalhekk aħna kandelabra quddiem il-mulej. Kandelabra dejjem mixawla ma tintefix, għalqas hekk suppost ikun il-poplu talla. Luqa 12, vers 35. Żommu ġembejkom imħażna u l-imsiebaħ tagħkom mixawla. Jerġa' jagħmel referenza illi aħna għandna nkunu dejjem mixawlina, dejjem għandu jkollu d-dawl fina. U interessanti il-vers jibda billi inżommu ġembejna imħażna, ġifieri nkunu libsin kif suppost. Interessanti, jekk forsi tisimgħu anki talks oħra milli qed intella fuq il-website tagħna messianicmalta.org, hemm talks fejn nagħmlu referenza li l-libsa, x'inhi din il-libsa li suppost aħna nilbsu bħala kredenti. U din hija l-kelma talla, dik li aħna nsejħula it-Tora. Dik irridu nilbsu. Għax li tajt li inti Kristjan, li tajt li inti temmen f'Jaxua, daqshekk ma jfisser xejn. Jekk inti temmen f'Jaxua imma xorta qed tikser l-10 mandamenti, allura inti kull ma qed tagħmel huwa tuża l-isem talla fil-batal. Għaliex għax qed tgħid lil Kristjan mentri min-naħa l-oħra m'intix qed tirrifletti id-dawl li suppost tirrifletti. U meta nitkellmu li żomm il-kmandamenti qed nitkellmu fuq l-10 kmandamenti u mhux 9 biss bħalma jiġu malma f'ħafna knejjes. Imma qed naraw kif mill-bidu Jaxua dejjem irrefera għal poplu tiegħu bħala il-ġisem tiegħu u bħala dawl. Mela il-ġisem ta' Kristu irid ikun dawl. Mela dawk iż-żewġ siġriet iridu jkunu dawl għad-dinja. Għalhekk huma l-istess iż-żewġ kandelabri quddiem il-mulej. Għalhekk Jaxua pereżempju dejjem jirreferi meta jitkellem fuq il-poplu tiegħu fuq is-siġar, naraw jirreferi għalina bħala is-siġar li nagħmlu l-frott. U l-frott kif joħroġ ila li xin-nies jaraw id-dawl minn ġo fina. Jekk inti m'intix tirrifletti id-dawl talla minn ġo fik, ma jistax ikun hemm frott ġo fik. Ma tistax id-dinja tara frott ġo fik, il-messaġġ minn dejjem kien hemm. Bħalma qed taraw ġie distortjat, ġie mkisser, ġie maffeċ matul iż-żminijiet, għaliex kull denominazzjoni differenti toħroġ bl-istorja tagħha u insejna x'hemm miktub litteralment fil-Bibja. U f'dan il-programmi qed nerġgħu noħdukom lura għal dak li verament hemm miktub fil-kelma talla, mhux x'jaħseb il-bniedem, imma x'hemm miktub. U sissa qed naraw li ż-żewġ siġriet u ż-żewġ kandelabri huma żewġ popli li huma il-popli talla, it-tribu ta' Ġuda u dawk li aħna nsejħulhom il-Ġentili. Xi jfisser dan? Dan jfisser illi jekk aħna parti mis-siġra, jekk aħna parti miż-żewġ kandelabri, allura meta ser taqa' l-qawwa talla biex isiru l-mirakli, din mhux ser taqa' fuq żewġ persuni. Imma ser taqa' fuq żewġ popli li jiena u inti suppost nagħmlu parti minnhom. Nagħmlu parti minn daw iż-żewġ popli. U allura x'qed ngħidu hawnhekk irridu noqogħdu attenti, għax jekk narfu biex nifhmu li aħna parti minn dawk iż-żewġ siġriet, jekk aħna parti minn dawk iż-żewġ kandelabri, allura iċ-ċansu illi jekk nilħqu l-aħħar żminijiet, prattikament l-aħħar 7 snin ta' qabel jiġi Jaxua l-Messija, il-qawwa talla ħataqa' fuqna wkoll. Minix qed ngħid illi bħalissa m'hawnx l-Ispirtu Santu fid-dinja għax naf li jkun min jipprova jqarraq u jinterpreta l-kliem tiegħi differenti biex jagħmel xogħol minn fuq il-pulptu. L-Ispirtu Santu ħbib tiegħi diġà qiegħed hawn. Imma għal 3 snin u nofs għal 3 snin u nofs se naraw il-qawwa tiegħu verament u ħanaraw qawwa tanti qawwija li ħatkun kapaċi ħalq dawk li ma jridux jemmnu. U għalhekk wara 3 snin u nofs irid ifetx dan il-politikant, dan il-mexxej li d-dinja ħatibda timxi warajh bl-affarijiet li jibda jgħid u jagħmel wara 3 snin u nofs idur anke kontra issa il-nies il-poplu talla. U wara daw 3 snin u nofs illi il-poplu talla qed jagħmel ix-xogħol, qed jagħmel il-mirakli, tibda 3 snin u nofs l-oħra ta' persekuzzjoni. U fuq dan ħanitkellmu f'dan il-programm jista' jkun anke f'ta' wara x'jidher illi qed joħdimna ħafna iktar ħin it-tagħlim, it-tarif.
ħafna qed titolbuna biex inkomplu niftħu fuq is-suġġett, x'imkien ikollna nifqu imma mbagħad nagħmlu programmi fuq suġġetti differenti oħra. Imma biex inkomplu fuq dan is-suġġett. Hija l-aħħar ġenerazzjoni li se tesperjenza dan kollu ħbib tiegħi. Illa għaliex qed ngħidu dan għax hawn ħafna illi jaħsbu li diġà huma kapaċi jagħmlu dak ix-xogħol illi iż-żewġ popli talla irid jagħmel fl-aħħar 7 snin. Nerġa' ngħid aħna qed nikkwotaw il-kelma talla, aħna qed nikkwotaw l-iskrittura u bħalma taraw fil-ktieb tar-Revelazzjoni jitkellem fuq l-aħħar żminijiet u fl-aħħar żminijiet se jibdew naraw ħafna affarijiet li s'issa naqqas qatt rajniehom aħna qas biss noħolmuhom għalkemm naqraw fuqhom fil-Bibja għax diġà ġraw fl-Antik, imma l-fatt li aħna qatt mexnihom kultant ma nagħtux kasom u jaqgħu għaddejjin. Ejja ħalli immorru f'Apokalissi 11 vers 3 fejn il-kelma talla tgħid hekk. Imma l-żewġ xhieda tiegħi nagħtihom li bl-ilbis ta' xkejjer fuqhom iħabbru għal 1260 sena. Ħanagħmel parentesi żgħira naf li fl-aħħar programm qedtilkom li ħanitkellmu fuq l-ilbis tal-xkejjer qabel naslu għalihom għandna ċertu informazzjoni li nixtiequ ngħaddulkom. Tinkwetawx ħankellmukom fuq din l-ilbis tal-xkejjer. Imma f'dan il-programm irridu nitkellmu fuq x'qed jgħid hawnhekk imma l-żewġ xhieda tiegħi nagħtihom xi tfisser il-kelma nagħtihom. Meta naqraw l-iskrittura skont kif iddeċida li jktibha King James fil-King James Version tajt hekk. And I will give power unto my 2 witnesses. Mela meta l-kelma bil-Malti qed tgħid nagħtihom, il-mulej qed jgħid illi ittihom qawwa ittihom saħħa sabiex lebsin bl-ixkejjer fuqhom ikunu jistgħu jevanġelizzaw, jippritkaw, jipprofetizzaw, iħabbru għal 1260 sena. U meta ngħidu jipprofetizzaw mhux jiġifieri titla' fuq il-pulptu u tgħid li rajt xi serb jibla l xi ħadd jew tgħid li rajt il xi ħadd isuq il-karozza tal-Formula 1 quddiem it-tron. Jew inkella tgħid il-bib tal-ġenna miftuħa għal ċertu nies u ħadd toħolmuhiex xejn minn dan. Meta il-profeti kienu jipprofetizzaw dejjem kienu jixxandru l-kelma biex il-poplu jindem u jerġa' jdur biex jobdi l-liġi talla. U dan huwa x-xogħol li dawn iż-żewġ popli ħajkunu qed jagħmlu. Għaliex qed ngħidu dan? Illa li jekk knejjes partikolari li jgħidu li llum il-liġi talla ma tixtod, daw qatt ma jistgħu jkunu parti minn daw is-siġar. Illa għaliex ma tistax inti tkun parti mill-poplu talla u tgħid li l-liġi talla ma tix teżisti meta xogħolok fl-aħħar 7 snin suppost ikun illi iddawwar il-poplu biex jerġa' jiġi jadura iqim u jobdi lill-Alla skont kif miktuba fil-kelma tiegħu. Qed taraw kif kollox iddeqqa waħdu qisu jigsaw puzzle biċċa f'postu. Bħalma qednilkom dak li naraw fil-ktieb tal-Atti huwa biss stampa żgħira ħbib tiegħi. Stampa żgħira ta' x'ser jiġri fl-aħħar żminijiet. Fl-aħħar żminijiet dak li seħħ fl-Att tal-Apostli ħajseħħ fuq skala akbar. Ara x'qal Pietru stess, ħanikkwotaw x'qal Pietru fil-ktieb tal-Atti it-tieni kapitlu vers 17. U jiġri fl-aħħar jiem jgħid Alla li jiena nsawwab mill-ispirtu tiegħi fuq kull bniedem u jħabbru wliedkom subien u bniet. U żgħażagħ tagħkom jaraw deried u x-xjuħ tagħkom joħolmu ħolmiet. U wkoll fuq il-qaddejja tiegħi irġiel u nisa insawwa f'dak il-jiem mill-ispirtu tiegħi u jħabbru. U jien nagħmel ġubijiet fil-għoli ta' smawiet u sinjali isfel fl-art, bemm u nar u duħħan kbar. Ix-xemx tinbidel fid-dlam u l-qamar f'demm qabel ma jasal jum il-mulej jum glorjuż u kbir. Dan il-passaġġ Atti tal-Apostli kapitlu 2 minn versi 17 sa 20 f'erba' Tifrus qed ngħidu f'erba' Tifrus qed naraw diskrizzjoni eżatta ta' x'ser ikunu qed jagħmlu iż-żewġ xhieda fl-aħħar żminijiet. Araw l-istess affarijiet isemmi l-ktieb tar-Revelazzjoni, ġubijiet, sinjali, demm, nar u tħaħen kbar. Meta qabel jasal jum il-mulej. Dan huwa x-xogħol li ħajkunu qed jagħmlu dawn iż-żewġ siġriet, dawn iż-żewġ popli qabel jiġi l-mulej.
Dawn is-sinjali jkunu qed jagħmlu biex iwittu triq għall-mulej, biex il-poplu jibda jemmen verament f'Falla. U xorta ħanaw li l-poplu jwebbes rasu, d-dinja ħatwebbes rasa, d-dinja ma tiġ taf balla x'id-dinja in-nies tad-dinja tiġobhom il-pjaċiri tad-dinja. Imma x'qed naraw hawnhekk? Qed naraw li qabel it-tieni miġġija ta' Jaxua l-Messija, id-dinja ser tara l-qawwa tiegħu permezz tal-poplu tiegħu. Bħalma raw ġewwa Iżrael permezz tal-poplu tiegħu l-emmejjel u l-ġewbijiet dakinhar ta' Pentekoste. Għalhekk il-kelma, araw xtejt il-kelma, fil-ktib tal-Apokalissi, kapitlu 11, vers 5, jgħid li jekk xi ħadd jaqbad biex jagħmilhom il-ħsara lil dawn iż-żewġ xhieda, joħroġ nar minn fommhom li jibla l-edewwa tagħhom. Jekk xi ħadd ikun irid jagħmilhom ħsara, hekk ikollu jinqered. Ma ninsewx li dak li qed naqraw f'dan il-ktieb huwa kollu simboliżmu. Il-mistoqsija li għandna nsaqsu lil nfusna, huwa veru li se joħroġ nar minn ħalq il-kredenti? Huwa veru li mad-dinja kollha se jkun hawn in-nies li kif jiftħu ħalqhom u xi ħadd ma jaqbilx magħhom joħroġ in-nar minn ħalqhom u jaħarquhom? Tinsawx, fl-ewwel programm ednilkom il-ktieb ta' Revelazzjoni huwa mimli simboliżmu. U dan huwa simboliżmu ieħor. Meta aħna naqraw fil-Bibja, meta verament nistudjaw għall-Bibja, naraw illi l-kelma nar ħireġ minn ħalq xi ħadd dejjem fissret illi dak li jkun kien qed jippriedika, kien qed jevanġelizza, kien qed jagħmel il-profezija tiegħu, kien qed jgħid il-kelma tal-Alla. Dak li jfisser meta joħroġ in-nar minn ħalqek. Illa għaliex qed ngħidu ħda, illa għaliex kif qedtilkom daw li jħobbu jippritkaw fuq il-films Left Behind, talhom jimmaġinaw tnejn minn nies libsin li xkejjer bin-nar ħareġ minn ħalqhom u kull min ma jaqbilx magħhom jaħarqu ħġibuh barbecue. Imma il-kelma tal-Alla ma tgħidx hekk. Ejja naraw xtajt il-kelma tal-Alla fuq in-nar ħireġ mill-ħalq. U jekk immorru fil-fatt fil-ktieb ta' Ġeremija li huwa wieħed mill-profeti l-kbar, meqjus wieħed mill-profeti l-kbar Ġeremija, jekk immorru f'kapitlu 5 vers 14 Ġeremija qed jgħid hekk. Għalhekk dan jgħid il-mulej Alla tal-eżerċiti talli għedtu dal-kliem arani ser nagħmel nar minn kelmti fuq xuftejk u minn dan il-poplu ħatab biex nikkun smaħ. Issa jgħidu li intom, jekk hemm x'imkien fil-ktieb ta' Ġeremija miktub li kif fetaħ ħalqu Ġeremija ħareġ in-nar, in-nies saru ħatab u nħarqu. Imkien. X'qed jgħidlu l-mulej? Ser nagħmel nar minn kelmti fuq xuftejk, jiġifieri il-mument li inti tiftaħ ħalqek u titkellem il-kelma tiegħi, dik il-kelma ħatmiss il-qlub, ħataħraq in-nies, mhux bħal meta naħarqu jdejna bin-nar, imma ħataħraqhom, ħaġġibhom f'sessihom, ħatweġġaħħom, speċjalment jekk ma jaċċettawx il-kelma tal-mulej. Ma narawx nies fil-Bibja jiftħu ħalqhom joħroġ in-nar u jaħarqu lil xi ħadd ieħor, imma naraw ħafna nies u popli li ntilfu minħabba li ma semgħux il-kliem tal-profeti. Dak li jfisser joħroġ il-kliem minn ħalqhom. Ejja ħankomplu naraw x'ser jagħmlu dawn iż-żewġ xhieda tal-mulej. Dak li naraw f'Rivelazzjoni kapitlu 11 vers 5 huwa l-istess simboliżmu ħbib tiegħi li naraw f'Ġeremija 5:14. Dak li għadna kif rajna issa f'Ġeremija 5:14 huwa l-istess dak li qed jgħid Rivelazzjoni 11:5. Iktbuhom dal-iskritturi ħalli tmorru tfittxu x'qegħdin ngħidulkom. Dak li Alla qed jgħid f'Ġeremija 5:14 huwa dak li qed jirreferi fit-tip tar-Rivelazzjoni 11 vers 5 meta jgħid minn fommhom joħroġ in-nar u kull min ma jaqbilx magħhom hekk jinqered jinħaraq. Ejja ħammorru sa Apokalissi 6 vers 6, kapitlu 11 vers 6. Huma iż-żewġ xhieda għandhom is-seta jagħlqu is-sema biex ma tagħmilx xita matul il-jiem li fihom ikunu qegħdin iħabbru, għandhom is-seta fuq l-ilmijiet biex ibidluhom f'demm
u li kull meta jridu jidorbu l-art b'kull kastig. U hawnhekk qed naraw li l-kredenti tal-aħħar żminijiet ser ikunu qed iwasslu l-Vanġelu, imma mhux biss. Ħajkollhom il-qawwa, ħajkollhom is-saħħa, ser ikollhom il-qawwa li jagħmlu mirakli kbar. Mhux ngħid in-nies, imma ż-żewġ popli imxerdin mad-dinja kollha. Żewġ popli mxerdin mad-dinja kollha biex jintlaħaq kulħadd biex ħadd ma jkollu skuża u jgħid jien ma nafx. It-talb tagħhom daw in-nies ser iwassal sabiex ikun hemm avvenimenti katastrofiċi. Saħansitra anke jġibu kastigi ta' pesta fuq din id-dinja. Daqshekk ħajkun qawwi t-talb tagħhom daw iż-żewġ popli, daw in-nies. Illi minħabba li d-dinja tkun qed tiġi kontrihom, minħabba li d-dinja mhux qed taċċetta dawn iż-żewġ popli u qed tipprova tippersegwithom, dawn se jitolbu u bit-talb tagħhom se jġibu avvenimenti katastrofiċi fuq id-dinja. Tantu hekk illi d-dinja ser tobgħod il dawn iż-żewġ popli. Ifri jekk aħna parti minn dawn iż-żewġ popli u se nilħqu l-aħħar żminijiet, id-dinja ser tobgħodna u tinsewx li dan huwa kliem Jaxxua. Jaxxua stess qal, speċi id-dinja tobgħod lili, sejra mhux tobgħod lilkom u stess qalilna. Bħalma bagħtet lili tobgħod lilkom. U iktar ħatobgħod lilna meta tarana nagħmlu dawn l-affarijiet, meta tara l-Knisja tal-Mulej tagħmel dawn l-affarijiet, iktar se tobgħod lill-poplu tagħha. Sissa nistgħu ngħidu, nistgħu ngħidu li l-Kristjaneżmu mhuwiex ta' theddida għad-dinja, tant mhuwiex ta' theddida għad-dinja illi kulħadd jgħaddi l-liġijiet bla doċ kif jogħġob lilu biex jogħġob il-popli li jaħkem u m'aħniex nagħtu każ dak li qed jgħid Alla. U hawnhekk qed ngħid illi sissa l-Kristjaneżmu mhuwiex ta' theddida għad-dinja, imma meta ikun hawn il-qawwa li jsiru dawn il-mirakli, u mbagħad verament ikunu ta' theddida dawk li verament jemmnu. Verament ikunu ta' theddida mbagħad, theddida qawwija b'dak li jibdew jagħmlu. Imma s'issa għadna ma wasalniex f'dik il-fażi. U xorta għalkemm ser ikun hawn theddida imma id-dinja xorta mhix ħatindem. Anzi, jibdew jagħmlu l-pon lejn Alla, jibdew jirrabjaw joffendu l-Alla, meta jibdew jaraw il-kastigi ġejjin l-ilma jsir demm u ma tagħmilx xita. Tinsewx li jekk ma tagħmilx xita għal 3 snin u nofs, hemm ħafna konsegwenzi. Jekk m'hemmx xita ma jikbirx frott, ma jikbirx ikel, ikun hawn ġuħ kbir. Min se jibda jeħel? Il-kredenti dawn iż-żewġ popli għalhekk mbagħad se jiġu kontrina u joqtlu lil dawn il-popli. U hawnhekk fejn irid jitfaċċa l-Antikrist fix-xena politika. U il-moment li l-Antikrist jikser il-patt wara 3 snin u nofs, id-dinja ħadd tmur warajh, id-dinja ħadd taqbel miegħu. U kemm l-Antikrist u kemm id-dinja jibdew ifittxu biex jaqirdu lil dawn iż-żewġ popli tagħha biex minn għalihom jiefqu dawn il-kastigi, jiefqu dawn il-pesti u dawn il-mirakli li jkunu qed isiru. Dan huwa dak li ser joħodha kontra il-kredenti u għalhekk ħafna ser jingħaqdu miegħu l-Antikrist. U ser jiġi kontra il-poplu tagħha u kontra x-xogħol li l-kredenti tal-aħħar żminijiet ikunu qed jagħmlu. Naħseb s'issa diġà bdejtu tistgħu timmaġinaw il-kajos li ħajkun hawn fid-dinja u x'ser jiġri. Fuq il-komplement tal-profezija nkomplu nitkellmu fi programm li jmiss qedtilkom hemm ħafna xi ngħidu, qed nippruvaw ma nsommux il-programmi twal ħafna, nippruvaw nagħmluhom kemm jista' jkun ta' nofsija biex dak li jkun jista' jisma' u jistudja magħna. Imma inħeġġiġkom biex toqgħodu attenti dejjem għall-programm li jkun emiss. Għaliex hemm ħafna affarijiet ngħidulkom. U ħankomplu ngħidulkom fil-programm li jmiss ħanitkellmu fuq it-tifsira ta' profezija xi tfisser meta ngħidu ġurnata għal li tfisser sena. Għaliex din tiftiħilna ħafna affarijiet
f'dan il-tip ta' rivelazzjoni. Imma dan issa ħanadurkom fil-programm li jmiss u sakemm nerġgħu nintaqgħu infakkarkom sabiex dejjem tkunu bħal Berejani, toqgħodux fuq dak li jgħid il-bniedem imma ffittxu intom studjaw il-kelma talla għad toqgħodu fuq il-bniedem imma fuq dak li hemm miktub. Insellmilkom. Dan il-programm ġie mwassallilkom bl-għajnuna tal-ħbib tal-komunità Messianic Malta. Għal aktar informazzjoni rikorru għas-sit elettroniku messianicmalta.org. Fittxuna fuq Facebook jew fuq Twitter taħt it-titlu Messianic Malta.